Il-gvern bħal donnu għandu interessi aktar importanti milli jrażżan il-pandemija u jsalva il-ħajjiet. Sostnit dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċina għas-Saħħa Pubblika li f'istqarrija uffiċjali qalet li pajjiżna qed jesperjenza l-agħar żmien sissa tal-firxa tal-COVID-19 bil-gvern ta' Robert Abela assolutament jinjora l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika biex jintroduċi numru ta' miżuri ħalli jikkontrolla s-sitwazzjoni. L-MAPHM insistiet li preżentament il-case management u d-Dipartiment tal-Contact Tracing mhux ilaħqu mal-ammont qawwi ta' każi u għaldaqstant il-virus mhux qed jiġi kontrollat sew għad-detriment tas-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Dawn l-esperti mediċi qalu li l-ITU huwa mimli b'każi ta' persuni pożittivi fil-maġġoranza tagħhom pazjenti li għandhom taħt is-60 sena. L-MAPHM saħqet li l-maġġoranza taż-żgħażagħ rikoverati l-isptar b'dan il-virus ma kellhom l-ebda kundizzjoni ulterjuri u kienu jinsabu f'saħħithom qabel ma ġew infettati. L-assoċjazzjoni sostniet li preżentament eluf ta' persuni jinsabu taħt kwarantina bil-każi jfeġġu f'residenzi tal-anzjani, postijiet tax-xogħol, numru kbir ta' familji wissa fil-jiem li ġejjin, ammont kbir ta' skejjel ser ikunu qed jiżdiedu mal-lista. Għaldaqstant, l-MAPHM appellat lil pubbliku sabiex fost oħrajn tintlibes maskra kullimkien inkluż fuq il-post tax-xogħol u appellaw ukoll li f'dawn iż-żminijiet li qed ngħixu mhux l-ideali li jiġu organizzati attivitajiet soċjali għall-okkażjoni ta' Halloween jew saħansitra l-festi tal-miliet. Din il-ġimgħa stess anke il-Forum Unions Maltin wissa li jekk ma titteħidx azzjoni immedjata ser nispiċċaw lanqas il-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena ma ngawdu, b'detriment ukoll għan-negozji u s-suq tax-xogħol.